Din hija xi ħaġa li tinkwetani ħafna. Kliem Dun George Dalli għar-riżultat ta' ċensiment li wera kif niżlu għal 40% l-Kattoliċi Maltin li jattendu l-qudies kull nhar ta' Ħadd u 74% jmorru l-qudies tal-anqas darba fix-xahar. Dan minkejja li 92% tal-Maltin qalu li huma Kattoliċi. Dun George Dalli esprima tħassib tiegħu dwar din ir-realtà li l-Knisja Maltija qiegħda taffaċċja. Din hija xi ħaġa gravi u hija xi ħaġa li tinkwetani ħafna. Ħafna nies xi nies imorru l-Knisja u ma jieklu xejn. Ma tikolx kelma talla, jgħidulek boring. U kemm saddu tmur boring? Ngħidilhom, qabdu morru x'imkien ieħor. In-numru ta' nies li jmorru l-qudies kull nhar ta' Ħadd niżel bi 12.6% meta mqabbel mal-2006 meta l-attendenza kienet ta' 52%. Staqsejna lil Dun George Dalli għalfejn jaħseb li n-nies qegħdin jitbedu mill-Knisja. Attitudni tagħna ir-rajja. Ħafna nies kważi jibżgħu jersqu lejna. Għax aħna iktar moħħna biex niddefendu d-dottrina tal-Knisja milli biex inħobbu n-nies. Iktar moħħna biex niddefendu il-liġi kanonika, il-liġi tal-Knisja milli nħobbu n-nies. Naħseb għandna Papa li qed itina eżempju ħaj li rridu ninqalbu ta' taħt fuq, nitwieldu mill-ġdid. Għalinna Alla mħabba jismu ħniena. Ir-riżultati ta' din ir-riċerka ser jiġu analizzati mill-Kumitat Pastorali illi ser ikun mejjun minn esperti flimkien mas-semattiv tal-Kappillani mis-70 parroċċa f'Malta ħalli bekk isiru t-tibdiliet meħtieġa bil-għan li l-Knisja tkompli twassal il-messaġġ tagħha fil-waqt li tkun ta' servizz għan-nies fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Pjan pastorali qawwi sentej ilu diġà kien hemm abbozz ta' pjan li nerġgħu naqalgħuh minn hemm, infarfruh mit-trab. U mhux inħalluh hemm ma' ħafna pjanijiet oħra li qatt ma sar xejn. Hemm bżonn li għal darba u hawnhekk fejn naħseb l-Arċisqof Xikluna naħseb li kapaċi jieħu deċiżjoni li jaqbad dak il-pjan u jgħid l-pjan ħanagħmlu l-pjan tiegħi, niddiskutuh, nitkellmuh, naraw x'hemm bżonn isir, imma importanti li noħorġu bi pjan u bi pjan b'attitudni ta' tfittxija. Mhux qisna u know it all. Min barra l-pjan pastorali, Dun George appella sabiex iċ-ċelebrant ikun aktar ippreparat għall-qudies ħalli bekk tasal il-kelma talla. Jekk ikonna anke l-qudies li jkun iktar preparat, ikun iktar lin-nies titmaħħom il-kelma talla. In-nies bilaċċa għall-kelma talla. In-nies kif Ġesu kien bilaċċa għall-ilma u fuq is-salib qal għandi laġġ. Ġesu għadu qed jgħajjed għandi laġġ. Ġesu fil-Knisja fil-poplu talla għadu qed jgħajjed għandi laġġ. U għandi laġġ mhux għall-opinjonijiet tagħna, mhux għal x'naħseb jien, għandu laġġ għall-kelma tal-Vanġelu.